Sunset Boulevard, xogħol il-kompożitur ċelebri Andrew Lloyd Webber, ibbażat fuq il-film noir tal-leġendarju Billy Wilder. Ħolma li saret realtà għal producer Herman Bonacci, bir-ritorn lejn it-teatru wara waqfa ta' 25 sena, bi musical li qal kien ilu jberren f'moħħu mill-1993, meta kien segwa Sunset Boulevard fil-West End ta' Londra. Illi għaddix darba rrid nipproduċija Malta. F'dak iż-żminijiet ma kienx possibbli fil-verità għaliex il-loġistika ma konniex preparati għaliha daqs illum kemm jidħol sound, viżwali kif tistgħu tara inti. Illum nistgħu nagħmlu dak li nimmaġinaw daqs il-West End jew daqs Broadway. Il-musical li segwi l-istorja ta' Norma Desmond, ċelebrità tal-films li stempet fi żminijiet ferm aħjar, u Joe Gillis, kittieb li nqabad f'kobba ta' ambizzjoni, delużjoni u xewqat. Storja li tieħu xejra deludenti, meta Joe jispiċċa fid-dar li qed titmermer ta' Norma f'Sunset Boulevard, fil-qalba ta' Hollywood. Musical li huwa meqjus bħala kapolavur. Diski li jinkludu With One Look, As If We Never Said Goodbye u The Perfect Year. Storja ta' fama u sessjon u l-prezz qares li wieħed irid iħallas għal ħolm firaħ. Bil-musical riċentement jew l-ħajja bl-interpretazzjoni ta' Nicole Scherzinger tal-Pussycat Dolls fi Broadway. Musical qed jittella fis-sala ewlenija ta' Dar il-Mediterrana Konferenzi bis-san ta' Cliff Zamit Stevens, Eleanor Manjon Spiteri, Talita Demak u Navi Refalo, id-direzzjoni mużikali ta' Joe Brown, il-koreografija ta' Sue Vastello.